L-Anti Musicals kull narta ħamis fit 8 u nofs dejjem fuq Se nagħmel minn kollox biex inkomplu nġeddu u nirrevedu l-eruq xellu tagħna nisma' najn u naqd in-nies. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħajġ fit-tnedija tal-kampanja tal-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista klint għad di Flores fil-pjazza tal ħaġdit. Kampanja l-ofol tagħha se jkun primarjament ibbażat fuq erba' sisin. L-ekonomija, is-soċjal, il-kwalità ta' jahian, u s-sigurtà u d-diplomazija. Fl-intervent tiegħu bħala ċellugi, huwa qal li hemm il-prerogattiva ewlenija ta' kull politiku għandha tkun li jservi u jaqdin nis biex ċinata għajnuna lil kull individu. Għad sopar di Flores li politiċi bħal Karl kop Silvio Parnis, Lorisant u ċensu Mowran jemnu fl-ideali soċalisti. Kompla li minkeja l-sfidi li jiex il-poplu malti u għawċi tullistin, xorta sab gvern laburista li kienem mal-poplu, u dan jibatsin jalb saħtu l-kampanja tijaw id-fit valuri tal partit laburista. Kampanja li setkun min nis, għan nis, u tan nis, u li setara u koll li għankunu għetni kampanjaw l laffarijiet tal-ekonomija, il-soċjal, il kwalità tal-ħajja ħjar u sigurta u diplomazija. Għax nemmen, nemmen fleru ta il-xellug u soċjalizmu il-li jinti ti promuovi paċi u progress ekonomiku fuq gwerer u konflitti. Il-kandidat għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew għal kunċet tal e neutralità u għafnaq tal-relevanti l lum minħabba dak li għaddej madwana. Fid-diskors li għamel semma koll l-importanza li z-zazah jikollom bizzejet flus fil-buzza biex ikunu sidin tal dijarom u jikollom aktar opportunitajiet attrajenti xprunati minn investimenti b'saħħithom li nġibu lej Malta.